Dawk li qed jirċievu pensjoni ta' diżabilità u li se jgħalqu 60 sena se jibdew jitħallsu rata fil-ġimgħa li hija ekwivalenti għar-rata ta' pensjoni tal-età mhux kontributorja. B'hekk se jkollhom żieda ta' 5 € u 16 ċenteżmu fil-ġimgħa. Il-Ministru għall-Politika Soċjali Michael Farrugia ħabbar dan meta żar il-fabbrika Cowex li timpjega 34 persuna vulnerabbli. Sa issa persuna li għandha l-pensjoni ta' diżabilità malli tagħlaq 60 tapplika għal pensjoni tal-età li hija skont il-mezzi tal-individwu u li allura tista' tintilef. Issa din il-persuna se tieħu żieda fuq il-pensjoni ta' diżabilità. Fosthom persuni li jingħataw ix-xogħol fi djarhom jew fil-komunità li jgħixu fiha. Irrispettivament mill-assi u id-dħul li għandu huwa xorta waħda se jieħodha sħiħa. Persuni li bħalissa qed jibbenefikaw mill-pensjoni ta' diżabilità u li kienu diġà għalqu 60 sena qed jirċievu ittra li tinformhom biż-żieda fil-pensjoni tagħhom. B'kollox dawn jammontaw għal 200 persuna. Din hija miżura oħra li tħabbret fil-budget u li qed tiġi mwettqa. Minnha ser jibbenefikaw ma' 300 persuna. Matul din is-sena ser ikun hemm 45 benefiċjarju ieħor li se jagħlaq 60 sena. Dawn ser jirċievu ittra mid-Dipartiment tas-Sigurtà Soċjali li tinformhom li ser jieħdu żieda mingħajr ma jkollhom bżonn japplikaw. Il-Ministru Farrugia spjega li l-Gvern qed ikompli bil-ħidma biex iħares l-interessi ta' kulħadd. Issa se nkunu qegħdin immorru għal pass ieħor. U bħalissa qegħdin naħdmu biex naraw dawk il-persuni b'diżabilità li assolutament ma jistgħux jaħdmu għandhom pensjoni ta' diżabilità u ħanaraw daw il-persuni kif nistgħu ntuhom iktar support lilhom u l-familji tagħhom. Il-Ministru qal li r-rispons huwa pożittiv ħafna kemm minn min hu diżabbli u anke minn min jimpjegahom. Dan f'mument fejn il-Gvern bil-fatti qed jimplementa liġijiet li jippromovu l-inklużjoni. Tagħti s-support lill-Gvern bil-ħidma tiegħu biex persuni b'diżabilità jiddaħħlu fid-dinja tax-xogħol u l-liġi li hemmhekk 50 sena tiġi applikata.